ċimawkom eżis tijej nil-qaqkom għal-dawn il-ftit momenti ta' riflessjoni, riflessjoni spirituali li l ħodna biex narblu biktar fil-font it-tifsira ta' Kristu Sultan il-luqedin ċerebraw l aħħar ta' matu l-sena il-festa solenni ta' ġesu Kristu Sultan tal-ħol in kollu. U fl-Evangelju ta' dan il ħat għanna din xena straordinarja fejn għanna l ġessu u d Pilatu. Meta Pilatu jistaqsi l ġessu inti s-sultan tal-lut, ġessu u iġeb dan jettejdu int minn rajk, jew l-oħrajn li għadu dan fuqi. Pilatu iġeb mela jinludi il kien il-poplu tiegħek l assessin il-kbar li tawk fideja x'għamilt. Ġesu wieġeb is-saltna tiegħi mhijiex ta' din id-dinja. Li kiku saltnati kienet ta' din id-dinja il-qasess tiegħi jiġġieldu biex ma fidejn il-lut. Ma ta' bilħaq saltnati mhijiex ta' hawn. Pilatu għallu mel sultan u ġesu wieġeb jiettejt li jinsultan, jina t velit, u għalek ġejt fid dinja biex nur il-verita, u kull min uħob il-verita jisma leħni. Għanna zowċ irġiel, fil-prezenza ta' xulxin f'din il-silta. Għanna l-ġesu Kristu li bentalla u għanna l ponzio pilatu. Għanna l-akkużat ġesu U għanna l-imħallef. U għet jordna daqit u li ieħor jgħalaxħu. Interessanti dak li jgħet ponċu pil meta jipprezenta l-ġesu u d-dim il-folla. Meta jgħet danu l-bnidem omo, għanna bil malt għanna l-kelma għacċjomu li ġej minn Danu l-bnidem. Imma rifletti ftit. Imma li ma wieħed minn dawn iż-żewġ irġiel u għal veru bnidem. Il-bnidem pilatu, oxra ta' forza li minn ġewwa mim li -ja u korruzzjoni. Jew il-bnidem Kristu. Oxra ta' djufija u dbatija li minġo u memlija għawwa u tjubija. Min sa jiftaħi tri biex il-bnida messi pil-verita Pilatu jew Kristu? Inti lejn min et ħares? Lejn Pilatu jew lejn Kristu? Ġesu għal lil-Pilatu s-saltnatijaj mijiex ta' din id-dinja. Biziet tiftaħ il-gazzetti, tiftaħ il-social media, biex taħraf kem il-bnidem pilatu għadu jesisti fos il-gbarat u l-potenzi ta' d-dinja. Oċra ta' forza u poter mibni fuq it-tidwir ta' l-verita. Il-korruzzjoni u Il-kontradizzjoni bejn il, il, il l klimu u l-fatti. Minħabba l-interessi personali d-din id-dinja isaltan min jaħtaf u jaffetx l-aktar fu id-dajja fu l-batut. Imma Kristu Sultan wis, u għawis u għis għanzi u għassolutament differenti. Kristu Sultan ma kienx meċċej b'seta li ta' nis biex l-interessi tagħhom. Meta l-uk sultan, u l-miraklu ta' tfattir tal-ħobs, ħarab minn nofso Kristu ma' uwiċ il-verita biex jinoġob minn nies anqas ma' fittex il-popolarita u s biex jidher sabiħ. Kristu għan ma' kienx sultan li jaffeċ l-ħutu biex jista jiddomina, jikmanda, jisfrutta l-dawta taħtu. Kristu kien sultan għaddej. Il-forza tijaw ija id-djufija tal-imħabba. Jo għahjar tal il qawwa tal-imħabba. il verità tijaw kienet misċa li ma tibżax. Lam il-mistossi jo la għasbit weġiba. Dan uwa is sultan veru tana. دان جسو سلطان جسو سلطان هو الادي يعلمنا الادي يسوع سلطان لي يا كمبانيانا مش يافش فوقنا. اما يمشي معنا دان وجسو يسوع دان دانو يسوع دان يسوع li s-saltna tiħu miħis s-saltna ta' din id-dinja. im s-saltna ta' ġustizja, paċi, slim, imħabba, paħfra, solidarjetà. Danu ġesu li leħ, nixtu unħarsu, danu Kristu Sultan li aħna ni biex jaħkem fil-lub ta'na. Inti tolbu xejn il-ġesu biex jaħkem fil-qalb tijek. سيدو سلطان في ألبك، الملأي يبرق.